Żagħżugħ mirkub mill-vizzju tad-droga hija xhieda ta' kemm l-għajnuna li tingħata mill-Fondazzjoni SEB hija imprezzabbli. L-omm li xtaqet tibqa' anonima qasmet l-esperjenza tagħha magħna biex twassal messaġġ ta' kemm huwa importanti li wieħed ifittex l-għajnuna. Meta persuna fil-familja tibda taħodlok id-droga, hija problema kbira li ma tistax issib il-kaptu tagħha. Jekk ma tfittix l-għajnuna. Il-mara spjegat kif rat li l-bina jinbidel mindu beda jieħu droga. Il-kumpanija jagħmluha magħhom. Jekk inti tagħmilha ma' kumpanija ħażina, fl-aħħar tispiċċa bħalhom. Iwaqqgħuk. Il-vittma spjegat kif bina sar vjolenti, speċjalment meta kien jitlob għal flus biex jixtri droga. Nibża minnu meta nkun fil-ximkien ġaflet waħda miegħu, għax nibża li jibdem l-affarijiet. Konxja tas servizzi li jeżistu, il-mara fitxet l-għajnuna. Aħna kollu mani, meta inti ma tiflaħx iktar, inti tagħmel xi ħaġa fuqha. Meta tfittax l-għajnuna, inti tibda tuħu daqsxejn tar-ruħ. Għax issib il-min jgħinek ħafna u timxi minn hemmhekk. F'appell imqanqal biex min huwa dejjem minn sitwazzjoni simili ifittex l-għajnuna, il-mara qalet li mhux faċli taċċetta realtà li hu li dek stess jippruvaw iweġġawk, imma wieħed irid jifhem li taħt l-effett tas-sustanzi bniedem jinbidel mill-lejl għan-nar. Mhux faċli, imma titagħmel il-kuraġġ inkella ħadibqa' fl-istess sitwazzjoni. U jmarru ifittxu l-għajnuna. L-ewwel ħaġa li jridu jagħmlu huwa immarru għand il-pulizija għax inkella ma tistax titħoġġa xelter. U ma jmexxuk minn hemmhekk. Toqgħod komda, għandek fejn torqod, għandek fejn tiekol, fejn tinħasel, jgħinuk mill-aħjar li jistgħu.